Preview. Preview. Buonasera, nselmulkom għal programm ieħor mis-sensiela Mixzone, nispera li tinsabu tajbin u l-lum kif qegħdin taraw il-ċandira diretta biex niddiskutu s-suq ta' trasferimenti tal-2000 tal-Formula 1 għall-istaġun li ġej 2024. Qegħdin taraw ukoll illum minn waħdi il għaliex bħalissa daħħalt bniedem illi qed ikollu jaħdem overtime żejda wejn. Hija bħalissa Nsellem lek. tal-lek ukoll grazzi tal-li ġejt invitajtni għall-programm. Eżattament, mela kif konna din ngħidu wkoll illum se nagħtu naqra ħarsa lejn kif inhi wara li tajna naqra sitwazzjoni fis-suq ta' trasferimenti tal-futbol, illum ser nagħmlu naqra l-isport ieħor prinċipali tal-programm tagħna tal-kamra sportiva l-Formula 1 kif inhi s-sitwazzjoni. Vera ħafna mit-timijiet kif se naraw għandhom is-siġġijiet diġà konfermati, imma ma jfissirx illi m'hemmx lok għad-diskussjoni. U fil-fatt, wejn, forsi nispjegawlhom naqra kif ser taħdem is-sistema, se jkollna grafika għal kull tim. Sewwa, aħna, jien wejn ovvjament se nkunu qegħdin ngħidu tagħna, biss ukoll is-sistema ta' kif se taraw is-sewwieqa u l-isfond ta' wara jew se tkun tirrifletti wkoll il-messaġġ illi rridu waslu aħna wejn, forsi nistgħu nispjegawlhom it-traffic light system li ħriġna biha? Eżattament, mela il-background l-aħdar wara x-xufier fisser li x-xufier diġà huwa konfermat ma' dak it-tim. Fejn ikun hemm background oranġo, jiġifieri mħarira żgħira dubjuż però probabbilment xorta jibqa' ma' dak it-tim. Fejn hemm l-aħmar Anton l-iktar sabu dubjużi fuq dak is-sewwieq partikolari. Minajr ukoll parti aħna li qegħdin hawnhekk ukoll nirringrazzjaw l-Endru Zarb li saf ftit tal-ħin ilu kien qiegħed fil-background ukoll jiddiskuti magħna x'inhuma l-options ħansemmhom hekk side options li hemm. Format ukoll se nimxu bih illejla ser ikun skont l-ordni tal-klassifika tal-kostrutturi. Fl-ewwel parti tal-programm ser nitkellmu fuq it-timijiet li attwalment qegħdin bejn l-10 sa 6 post wara riklami ser niftħu l-ewwel 5 fejn ukoll se nagħtu ħars x'jista' jkun jiġri lilin mill-2024. Wejn naħseb illi parlajna biżżejjed wasalna biex nurhom l-ewwel grafika x'taħseb? Nistgħu nibdew hija. Mela, l-ewwel grafika li se taraw titratta it-tim tal-Alfa Tauri fejn għandna tliet sewwieqa għal żewġ postijiet. Yuki Tsunoda probabbli Liam Lawson jew Daniel Ricciardo li huma probabbli wkoll għal dan it-tim. Wejn biex nibdew ħalli anki jekk hemm bżonn nibdlu xi kuluri nkunu nistgħu nagħmluhom ħansejħulhom hekk in real time. Ovvjament bil-għajnuna tal-grafika fakukom id-dinja l-ewwel darba tagħmlu xi ħaġa jekk għaldaqstant jekk ikun hemm xi top niskużawna bil-qudiem. Mela, ħanibdew bl-iktar wieħed faċli, Tsunoda. Tsunoda, eżatt. Jara, Tsunoda għalkemm il-kuntratt mhux qiegħed hemm għas-sena d-dieħla jidher
kważi ovvju li se jibqa' ma' dak it-tim. Kellu staġun tajjeb ħafna dis-sena fejn kontra kwalunkwe teammate li tefawlu irnexxielu jkun aħjar minnu. Kif rajna da season kien għalkemm ġab 3 punti biss. Dawk it-3 punti mhumiex riflettiva għal performance tal-karozza għax l-Alfa Tauri hija l-ar karozza fil-grid u kien diversi drabi viċin biex jikseb il-punti għandu jkun spiċċata xul post tal-naqas xi 3 darbit dis-season. Jiġifieri għamel xogħlu da season ma narax għalfejn m'għandux jibqa' mal-Alfa Tauri għal staġun li jmiss ukoll. Infatti, fil-fatt ikkonferma li kien ispiċċa il-ħdat fil-Bahrejn, fis-Saudi u f'Miami. U spiċċa għal punti wkoll fl-Awstralja, f'Baku u fil-Belġu. Jiena naħseb nasal biex nisbel miegħek Wayne. Għal dan sant naħseb illi nkunu safe jekk naqbdu in grafika ta' Tsunoda u minn oħra neqilbuha għal aħdar u anke fil-grafika tagħna nniżlu 2024 għall-inqas lil Tsunoda tuħ kuntratt ta' sena. Naqbel miegħek hija. Kieku il-leader tar-Red Bull inżommu għal min tal-inqas sena oħra żgur. U għek tkun qed nakkomoda l-Honda fl-istess ħin illi dejjem ikunu qed jippikaraw għal sewwieq Ġappuniż. Il-ġlieda qiegħda tinisiġġu Liam Lawson jew Daniel Ricciardo. Issa meta konna qegħdin nitkellmu qabel ma beda l-programm qed ninnota illi jiena qisni qatt nagħmel il-każ għal Ricciardo, inti qed tagħmel il-każ għal Lawson. Biss irridu nġu ftehim illejla. Jiġifieri ħanibdew bil-każ għal Lawson Wayne. Mela, Liam Lawson kellu sissa kellu żewġ tittila, kienu żewġ tittila fejn għalija ma mejxejn speċjali li impressjona ħafna, però xogħlu għamlu u ġiex tittila kien viċin ħafna ta' Yuki Tsunoda li kienu li qed jistennew ir-Red Bull mingħand dan id-driver. Fadallu xi tliela oħra li jsu sakemm Daniel Ricciardo jikupra, jiġifieri dawn se jkunu weekends importanti ħafna għal Liam Lawson. Għalfejn naħseb li Red Bull ħajżu Liam Lawson fuq Daniel Ricciardo. Ricciardo għalkemm ħafna jaqblux miegħi, Ricciardo żmienu naħseb għadda fil-Formula 1. M'għadux ix-xufier li kien qabel għalkemm xorta jista' jkollu tlielaq l-emmulaw tajbin naħseb ir-Red Bull aħjar jinvestu f'sewwieq li għadu żgħir li huwa parti mill-junior program tagħhom. Imma xi raġuni, Wayne, imma xi raġuni li Ricciardo tefawh. Vera li inserta kien sfort. Jien naħseb tefawh għax ma kienx hemm option aħjar għal dak il-ħin. Raw il-Lawson għamel xogħlu dak il-ġiex titliela u ma narax għalfejn m'għandhomx jituh iktar chances. Tajjeb ngħidu wkoll kemm ngħidi li hemm Lawson qed isuq fis-Super Formula li hija l-iktar kategorija viċin bħala karozzi lejn il-Formula 1. Jiġifieri bħal esperjenza karozzi tat-tip tal-Formula 1 għandu wkoll. Jiġifieri naħseb li jien kieku nażel il-Lawson fuq Daniel Ricciardo għal fatt li l-ikbar raġuni għal fatt li għadu żgħir u għandu l-potenzjal. Ricciardo forsi tik sentejn 3 snin oħra u mbagħad xort u mbagħad jispiċċaw bl-istess problema jgħodu jfittxu għal driver ieħor. Għalija ħjar tista' taqbad u titfa' Lawson mal-ewwel. Mela, ħalli ngħaddi l-każ ta' Ricciardo l-ewwel nett l-aħħar aħbarijiet li għandna fuq l-Awstralja huma illi l-sena naraw f'Singapore u l-sena naraw il-ġimgħa d-dieħla fil-Ġappun. Il-probabilità hija illi saħansitra il-Daniel naraw fil-Qatar. Biss, jiena ngħid ħaġa għal xi raġuni li Ricciardo poġġietu l-Alfa Tauri issa biex jaraw kemm hu kapaċi kemm ma tfadallux joffri l-F1.
Ux bħala test ħabba kif se nitkellmu żjed il-qudiem il-ħafna kwistjonijiet li hemm madwar Sergio Perez. Għal xi ħaġa poġġewh. Issa, irridu naraw ovvjament kif ser jidħol wara dik l-inġeri li kellu fl-Olanda. Fit-tliela illi Ricciardo saq sissa spiċċa l-aħjar post l-10 fl-sprint race spiċċa 13 fil-Ungerija u spiċċa 16 fil-Belġu li forsi mhumiex biżżejjed. Imma ovvjament ħadd ma kien jaf se jiġri li kieku ma weġġax ġewwa Zandvoort. Kont ngħidu illi bħala kwalifika Ricciardo kellu ħanejdu xorta waħda fil-Belġu kien diżappuntanti. Issa, jiena għalhekk nemmen illi qatt fadal ċans għal Ricciardo. Minnaħa l-oħra, Wayne, tajt inti l-għażla ta' Ricciardo jista' jkun li tiżnatura ir-raġuni għalfejn jeżisti dan it-tim. Għaldaqstant, anke fid-dawl tal-ispjega tajba li għamilt, u kontra qalbi f'ċertu punt ta' xina Ricciardo jekk hemm bniedem li ma nistax nitkellem kontri huwa jien hekk kif illum Wara rebħa għandu hekk kun kif illum bħallum jaħdmu sentejn ilu xek. eżattament is-sentejn minn mindu rebbaħna dik il-famuża tal-laqa f'Monza nistqarmakom ukoll illi anke meta bdejt nara xi ritratt illum kważi qabżet li dema. Insomma dik l-istorjona. Mela, biex inkomplu fuq id-diskors, jiena naħseb illi fid-dawl ta' dak kollu illi tkellimna anke forsi l-argument illi znatura ukoll proġett tal-Alfa Tauri. Jiena se nneħħi Ricciardo minn din il-grafika u se nkabbar illi Lawson. Però bil-kondizzjonali illi rridu naraw se jagħmel f'Singapore u appuntu ġewwa il-Ġappun. Vuol il-potenzjal għas-sewwieq minn New Zealand hemm qiegħed biss għalissa kemm inneħħi lil Ricciardo se nħalli lil Lawson bl-oranġja ovvjament suġġett illi ikollu riżultati tajbin fiż-żewġ titlielaq li jmiss. Naqblu hekk? Jien naħseb dan is-situ għal iktar wieħed naħseb diffiċli tgħid min se jieħdu bejn dawn il-ġiex sewwieq għax bata Daniel Ricciardo kont qasem iktar qudiem meta nitkellmu fuq Perez. Jiddependi kif se jmur Perez dawn l-aħħar nofs tal-istaġun issa ngħidu wkoll. Għax Mela jekk nagħmlu Perez netball lejla bħala. dik ngħidu għalej l-aħħar, però Ricciardo jista' li qed ngħid Ricciardo jista' jidħol dak is-sit grazzi għal Sergio Perez, però se naraw aktar qudiem. Eżatt. Għalfejn naħseb hekk. Naqblu li għandna nħallu oranġ fuq l-oranġ għal-issa Lawson. Naqbel iva. Tajab wisq. Mela, nistejna l-ewwel tim li huwa l-Alfa Tauri fejn għalissa għamilna lil Tsunoda u Lawson u issa se mmorru għal tim ieħor, it-tim li qed fit-tisa post is-Sauber Ferrari. Wayne, it-tim li sommija wint għaldaqstant inħalli lilek tiddeskrivi l-grafika u mbagħad komplu nilagħbu maħfas u għawelok. Mela, Valtteri Bottas bħal hemmhekk huwa konfermat sal-2025 naħseb Bottas huwa għandu l-esperjenza jiġifieri għal tim żgħir importanti li jkollok sewwieq b'esperjenza kan jkun jista' jiżviluppa l-karozza u hekk speċjalment għal meta jinbidlu regoli fl-2026 rigward Ġurgwani ma nafx li għamiltu background aħmar għax fil-klassifika jgħid ġiex punti il-bot minn Bottas mhux qed ngħid li kien sewwieq li impressjonani ħafna bħalma kien l-istess karozza Charles Leclerc
jew anke sa ċertu punt Pascal Wehrlein lura fl-2017, però il-problema li qed nara fl-Alfa Romeo Sauber hija li ma narax sewwieq ieħor li jista' jieħu dak is-sit minn Zhu Guanyu għalissa. Issa l-qoddim forsi la jinbidlu l-Audi ma dak għal video ieħor. Però għalissa għas-season li ġej naħseb Zhu ħajżhom postu għal fatt li ma narax sewwieq aħjar jieħodlu postu. Sakemm hemm sewwieq wieħed li kont żbaljat, sakemm Teo Purcher ma jimpressjonax iżjed fil-Formula 2. Però hija ma narax isewwi uħol jista' jieħu dak is-sit jien. Jiena fil-fema tiegħi Wayne fil-fatt se nislu wkoll il-Teo Purcher se nagħmluh bħala possibbli. U ħanispjega għalfejn. L-ewwel nett jidher li Zhu Guanyu il-flus finanzjarji illi qed iħalluh qed iżommuh milli eventwalment jiġi konfermat. Tieni, jekk Porsche se jirbaħ il-kampjonat tal-Formula 2, ma taħsibx illi ħaqqu siġġu? Jekk jirbaħ il-kampjonat tal-Formula 2 iva, ħaqqu siġġu, però da season ma naħsibx li se jirbħu jien kif sejja li kif qed jiżvolġi l-istaġun sissa. Però semmejt punt tajjeb int rigward il-finanzi rigward Zhu għax jidher li għandu xi problemi u għandhom raġunijiet għal biex inkun onest għalfejn ta' dak is-sit kien ħabba il-flus. Jiena fil-fatt Jiġifieri sa ċertu punt naqbel miegħek, però kollox jiddependi kif imur jekk jirbaħx l-istaġun Purcher da season, jekk jirbaħ l-istaġun tal-Formula 2 da season Purcher tista' tuħsid żgur. Jiena se da se jkun siġġu kemm ngħidli, jiena se da se jkun siġġu li nibqgħu nistennew sal-aħħar ta' season sakemm isir xi ħaġa. Infatti, Wayne, nippermetti ninkoraġġi ftit. Situazzjoni fil-Formula 2 bħalissa meta tfadal biss żewġ tiġrijiet li huma l-sprint u l-feature ta' Abu Dhabi f'Novembru tal-Purcher b'191 u fit-tieni post il-Frederick Vesti b'166. L-ewwel Purcher hemm Iva, u għandu vanta ta' 25 punt. Jiena aktar mhux tal-li ngħidlek Purcher se nżommulek hemm, talli jekk ukoll il-grafika tippermettili talli l-Purcher ser nixelulek bl-oranġo jiena. Skont kif għax l-istaġun fema tiegħi, jiġifieri għadna rridu nistennew sal-aħħar tiġri fl-Abu Dhabi biex naraw waħda x'se jiġri. Jiena l-Purcher se nixelulek bl-oranġo, issa ma nafx hekk inti trid iżżomm dal-kulur, trid nagħmluh aħmar għalissa, trid La, dment li qed l-ewwel fil-Formula 2 jinsab fil-favorit inżommu oranġu, ħanżommu oranġu. Mela Valtteri Bottas u Purcher ser ikunu żewġ sewwieqa li fil-fema tagħna ser jagħtu t-tim ta' Sauber għall-istaġun 2024. Biss issa ħalli fuq l-erja Sauber Ferrari. Imma se mmorru naqra iżjed li lin minn 2024. Kif tafu, kif kulħadd jaf pratikament, is-Sauber ser tinxtara mill-Audi fl-2026. Andrea Seidel, l-ex deputat mexxej tal-McLaren, qiegħed diġà fit-tmur tal-proġett Audi. Wayne, jekk ninsemmilek nisem Carlos Sainz, xi tgħidli? Kont ħansemmih jien ukoll. Kont se nsemmih u nagħmilha realistika. Għalfejn il-Ferrari ma jidhrux li fil-futur ġejjin se jagħmlu pass biex jirfu
il-kampjonat dinji tal-Formula 1 u em, jekk verament ikun hemm il-karozza biex jirbaħ it-titlu nemmel il-Ferrari bħal nagħmlu s-soltu jiffavorixxu l-first driver tagħhom li huwa Charles Leclerc. Jiġifieri naħseb li hija realistika li Sainz imur mal-Audi. Ma ninsaw il-fatt li Sainz u Seidel diġà ħadmu flimkien b'suċċess fis-snin ta' 19-20 mal-McLaren bħala t-tieni sewwieq. Bħala Naf t-tieni qed nagħmlu sewwieq naqra l-bot. diffiċli jiddependi pereżempju jekk Bottas jibqax isuq tajjeb, jiddependi kif jekk Pulċer jispiċċa dak is-sit jiddependi x'jagħmel hu wkoll. Naħseb għadu l-Bottas biex naraw biex nkunu onesti miegħek. Tajjeb biss isu diġà għandna konsensus li Carlos Sainz ser ikun is-sewwieq illi jista' ukoll jidħol magħna mat-tim tas-Sauber Audi għall-istaġun li ġej. Fil-fatt ukoll qegħdin nippruvaw nerġgħu ntellaw lura l-grafika biex inkunu nistgħu immorru għat-tim li jmiss. It-tim li jmiss illi mhux li għandna xi ħafna xi ngħidu fuq it-tim tal-ħass Walter Steiner imur għall-esperjenza ta' Kevin Magnussen u Nico Hülkenberg għal sena oħra. Personalment nibqa' nsab li Hülkenberg qed tiġi tajba sena wara sena. Eżattament, daħal. Ovvjament l-ħass ikkonfermaw Kevin Magnussen u Hülkenberg bħala s-sewwieqa tagħhom. Jiġifieri mhix xi line-up partikolarment b'saħħitha l-opinjoni tiegħi, però hija line-up li għalissa qdiethom naħseb. Biex inkunu fer ukoll naħseb il-fatt li Hülkenberg kellu dawk il-Q3s fl-Ispanja, fil-Kanada u fl-Awstrija naħseb għenu li Steiner jikkonferma ukoll lill-Ġermaniż. Iva, il-qualifying kien impressjonanti, però fir-races hemm naraw jaqa' lura u jispiċċaw jsieħbu ġifieri. M'għamlux xi żbalji gravi s-sewwieqa tagħhom bħalma forsi ġieli jkun jagħmlu Mick Schumacher u Mazepin, jiġifieri dment li mhumiex qed jagħmlu dawn l-iżbalji gravi might as well iżdommhom ma tantx qed jagħmlu xi żbalji li it-tim forsi qed ipoġġihom f'post ħażin. Sawa wisq, mela mmorru għal tim ieħor fejn ukoll se jkollna diskussjoni interessanti fuq it-tim tal-Williams. Fejn Alexander Albon għad fadallu sena oħra kuntratt mat-tim ta' James Vowles u issa ta' Pat Fry biss dak it-tieni sitt xhur hemm dubji kbar għalkemm biex inkunu għadda kollox. Andrew Zarb jemmen il-kollega tagħna illi forsi kont naqra aħrax fuq Sargent. Inti wejn x'inhi l-opinjoni tiegħek qabel ma nibdew niddiskutu l-options l-oħra? Lej naħseb sewwa għamiltu bil-background taħmar naqbel miegħek Sargent ma kellux staġun tajjeb s'issa għadu ma kisibx punt f'karozza li nemmen meta tkun qed taħdem meta fit-trakka tkun qed taħdem tkun karozza li ħaqqa l-punti kif qed juri Alex Albon li tajb insemmih da siset bil-aqwa sewwieqa s'issa dal-istaġun. Però Sargent mhux qed da season ma stennejx li Sargent se jirbaħ lil Albon bħala f'dat qualifying u fil-tiġri. Ma stennejt li jkun iktar viċin żgur. Dik żgur, naħseb qualifying idu qabżu darba fil-fatt da skemm
jinsab lura. Le, Em, ma daqqatajn fil-fatt għax qed tikkonsulta wkoll l-istatistika, le, fil-fatt naħseb l-unika qualifying battle illi għada whitewash. Eżattament, ġifiri, Jekk ma nara nafx, sew. Fil-fatt għamex zbalji wkoll fl-Olanda fil-qualifying, hemmhekk l-ewwel darba li nixxi għaddi Q3 mar suq u spiċċa ħabbat il-karozza. Ġifieri għamel xi żbalji wkoll ma impressjonejx dan l-istaġun, ġifieri naħseb li hemm options aħjar għal dan it-tim. Jiena għandek nis- jiena f'moħħi għandi żewġ sewi, għandi li Drugovic li forsi l-Aston Martin jistgħu iselfu ħant il-Williams ejja u hemm niddiskutu mela u hemm ħanibdew sewwieq. Ejja niddiskutu Drugovic għalissa intajru naqra lil Sergeant minn hemm u impoġġu lil Felipe Drugovic hawnhekk mela anzi tista' tinissewwa l-oħra ħalli u liħor kont nikkonsidra il-vesti. mela għandna lil Felipe Drugovic. Frederick Vesti mela illi fil-fatt ukoll le Frederick Vesti jidher li mhux qiegħed hawnhekk, però jiena nsemmilek sewwieq ieħor. Ħanpoġġu sewwieq ieħor All right, magħhom magħhom dawn li huwa Mick Schumacher. Mela, ħalli nirranġaw il-grafika u mbagħad irresqu il-każ għaż-żewġ sewwieqa forsi nħaq ukoll insib il-grafika wkoll infakrukom illi llum qed nagħmlu naqra xi ħaġa ġdida illi qed ikollna grafiċi wkoll ġodda daqstant ħudu naqra paċenzja bienek forsi ndumu ftit biex inkomplu d-diskussjoni. Mela, Felipe Drugovic jew Mick Schumacher għalissa. Rassa il-kasta Drugovic jekk trid. Mela, Drugovic sena li għaddiet hemm rebaħ il-kampjonat dinji tal-Formula 2 u staġun jinsab bħala reserve driver fl-Aston Martin. Issa jiena meta rebbieħ tal-Formula 2 ma jsibx sit fil-Formula 1 imqara l-sena waħda biss li tibbatani xi ftit għax ix-xufier għandu talent jidher biex tirbaħ il-kampjonat tal-Formula 2 tfisser li għandek it-talent żgur. Istaġun li għaddu sfortunatament ma kienx hemm post miftuħ għalih, iżda dan is-season għandu opportunità jieħu dak is-sit fi Williams. L-Aston Martin ukoll se jkunu qed jibbuttaw lil Williams biex jippruvaw jiffirmaw lil Drugovic, però int ħatejt li l-każ tiegħek Mercedes jagħmlu bl-istess ħaġa b'Mick Schumacher naħseb hux hekk. Esattament, jiena fil-fatt nemmen illi il-tim tal-Williams Toto Wolff illi qiegħed jafas biex ukoll Mick Schumacher jieħu siġġu fit-tim sa dan it-tant ukoll irnexxielna nġibu l-Frederick Vesti ukoll, però ejja nkomplu il-każ għal Mick Schumacher jiena qed nemmen illi Toto Wolff qiegħed jinsisti illi jingħata ċans ukoll illi ikompli l-karra tiegħu fil-Formula wieħed mat-tim tal-Williams, Magna Mercedes, James Vowles illi ukoll ex-Mercedes allura kienet tista' forsi tiffaċilita l-għajnuna għal Mick Schumacher biex jerġa' ukoll jidħol fil-Formula wieħed
U anke wkoll għalfejn le. Naħseb li forsi jista' jġib xi sponsor Ġermaniż illi jista' jgħinu. Issa l xilna nirkupraw il-Frederick Vesti wkoll forsi nresqu naqra l-każ tiegħu wejn Vesti illi qiegħed Vesti għed situazzjoni simili ta' Schumacher u junior driver ta' Mercedes ukoll għandu jkun iva u jinsab it-tieni fil-kampjonat tal-Formula 2. Nemmen li biex Vesti ikollu ċans jieħu dak is-siġġu tal-Williams irid minn tal-inqas jirbaħ il-kampjonat tal-Formula 2 din is-sena. Jekk ma jkoll, skużani, jekk ma jirpux dak is-siġġu jista' jinsieħ fl-opinjoni tiegħi. mela Rigward Mick Schumacher li kont ħanejt, int taħsibha bħali wkoll, meta kien mal-ħasma pressjonanix biżejjed, jiġifieri ħafna ma ħajja naħsibx illi għandu tifosi jien ma kontx tieħ ċans ieħor u għalhekk kont nipprova xufir ġdid u għalhekk immur għal Drugovic kieku jiena tim prinċipal ta' Williams. Mela, ngħidu qegħdin naqblu li Vesti barra. Eżattament, skont jekk jirbaħ xi kampjonat, però jidher li Pogačar għandu ċans aħjar. Mela Vesti barra u nasla tagħna issa qiegħda bejn Felipe Drugovic jew Mick Schumacher. Jiena xorta ninsostni illi l-għażla Mick Schumacher. kapaċi taqa' favur Le Schumacher naqbel, sfortunatament naqbel miegħek ukoll, għalkemm konni preferi l-Drugovic jidher li hemm iktar ċans li Mick Schumacher jispiċċa dak is-siġġu ta' Williams. Bħalma semmejt tajjeb int Toto Wolff ħajkun qed jipprova jgħid li il-team prinċipali ta' Williams fakkarni ismu malaj kien jagħmel. Anzi, James Vowles eżatt, peress li jaf il-Toto Wolff sew nimmaġa li ħajaslu bil bejnietom biex Schumacher jieħu dak it-tieni sit tal-Williams. Li għandu favori ukoll Schumacher u għakun jomu li ħajġib ħafna fans lejn il-Williams, dik ħatejnhom ukoll. Anzi, però id-diskussjoni ħankompli għajjina għalissa se nżommu mitli tal-jum biex ġej daħħalt il-serġint fil-periodu. Mela, jiena issa ksan nerġgħu nkomplu l-argument tal-eliminazzjoni x'għad forsi il-Williams xorta ħajbqu jistennew ħajaraw s-surġent ser jagħmel. Mela, ejja ngħidu illi naħseb wasalna qbil illi eventwalment mela lajna l-Vesti u s-sewq li jmissu jinqala għall-inqas issa huwa Drugovic naqblu? Ejja. Mela, lajna lil Drugovic ukoll biex anki inneħħulu ismu mill-grafika. Issa, mela, Mick Schumacher jew Logan Sargent. Bej dawn it-tnejn issa qiegħda it-tellieqa. Jien xorta mura Schumacher naħseb. Jien naħseb Xi bħalek ħaġa- ta' ngħid Xi ħaġa tgħidli li Schumacher ħajħu dak is-sitt ta' Williams, ma nafx x'inhi, ma xi ħaġa tikkonvinċini jien. jiena naħseb li bħalek u ma rridux ninsaw li l-Williams xort għandhom fanbase qawwija ma rridux ninsaw li qed nitkellmu fuq tim illi Eżattament, però Schumacher f'dak it-tim għal-fans il-ġodda, speċjalment ta' daqsi ħatejn żgur. Mela, domanda l-oħra li għanna hija x'kunu se nagħtu l-isfond ta' Schumacher. Se nżommu aħmar? Jiena kieku nżommu fuq dak l-isfond aħmar. Wejn? Jiena aħmar għax hemm semmejna tliet sewwieqa oħra parti u li jistejħu dik is-siġġiġ fejn nżommu aħmar. Eżatt, ejja ngħidu li Alex Albon u Mick Schumacher huma l-favoriti illi iżommu dak is-siġġu tat-tim tal-Williams. Nirrevew ukoll il-ritratt ma jmurx ikun hemm xi supporter qed jgħidilna li niddiskriminaw. ċertu nies nafu kif jirraġunaw wejn. No hard feelings lejn kulħadd ovvjament aħna ngħidu tagħna bħas-soltu mela
Williams Albon ikkonferma tal-sena oħra Mick Schumacher jinżomm bħala favorit illi jieħu it-tieni siġġu. L-aħħar tim qabel ma mmorru għall-waqfa, għall-ewwel waqfa m'għandniex ħafna li ngħidu dan il għaliex l-Alpin huwa konfermata s-sena d-dieħla Esteban Ocon li l-kuntratt appuntu jalaq fl-istaġun li ġej u Pierre Gasly għandu kuntratt sal-2024 bissem ukoll il-possibilità li dan il-kuntratt jista' ukoll jiġġedded għal sena oħra. Naħseb illi hija għażla awtomatika għalkemm hawnhekk Wayne. Anzi, ħanibda nisma' l-kummenti tiegħek fuq dan il-line-up. Dan huwa line-up pjuttost b'saħħtu fl-opinjoni tiegħi kemm Esteban Ocon u Pierre Gasly fl-opinjoni tiegħi huma sewwieqa li inqishom xi ftit underrated ġieli wkoll. Kisbu ġiex podi b'karozza li ma ħaqqix fuq il-podju dal-istaġun fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri tagħmel sens kompletament li Smieħ li ma jżommu ħaqqix. dawn is-sewwieqa. Ma naqbilx X'inhu? miegħek Wayne ma ħaqqix. Jien aktar ngħidlek illi l-Alpin huwa tim illi kapaċi jaħtaf l-okkażjonijiet li timijiet oħra mhux kapaċi jagħmel. Case in point, dan Ma dik tiġi mis-sewwieqa. eżatt, Dik case in tiġi point, mis-sewwieqa. Eżatt, Vera, imma mhux jien li qed ngħid li l-karozza performance wise ma ħaqqix tkun fuq il-podju. Iżda performance wise s-sewwieqa biex nagħti jirnexxielhom eżempju. iġibuha fuq il-podju. Biex nagħti eżempju, f'Zandvoort fejn kif naħseb smajtu minn terra għal 20 minuta sħaħ McLaren ramen podju minna profitta Gasly. Staru Gasly dak is-sewwieq li kapaċi id-neffes innieħu u japprofitta minn ċertu sitwazzjonijiet. Mhux qed ukoll le bħalma rajna fl-Ungerija 21. Però taf x'inhi l-interessanti Wayne? Min se tmur tat-tim tal-Alpin u qed jissemma ħafna Mattia Binotto, l-ex prinċipal tal-Ferrari. Rigward principal, onestament ma tantx naf, però smajta din ir-rumor rigward Mattia Binotto. Xogħlu mal-Ferrari ma mlux sew fl-opinjoni tiegħi, jiġifieri l-Alpin huwa tim hekk li naħseb dawn l-aħħar 5 snin kellhom xi 3 team principals differenti. Jiġifieri ma nafx liema sitwazzjoni jinsabu bħala management, però Binotto ma naħsibx li se jgħin din is-sitwazzjoni li sabu fiha l-Alpin, però l-unika persuna li jissemma għal dak l-irwol huwa Mattia Binotto, fija ma smajt xejn iżjed jien. Eżattament, personalment, Binotto bħala inġinier naraħ tajjeb, imma bħala tim principal Frejjeċ Pudini għal-kemm xinkun wedna kollox ukoll meta ġie l-waqt li ħdilna dak it-tielet post ħadulna fil-21. Mela, ninsa sewwi ieħor li jista' jkun jidħol fil-equation għal 25 u li xtaq forsi nisma' naqra tiegħek fuq u Jack Doohan illi fil-Formula 2 dis-sena ma kellu staġun ħażin. L-Alpin li għandhom kontrihom li rari jitfaw driver mill-akademi tagħhom fis-siġġu tagħhom. Niftakar lura f'Guan Yu Zhou li kien jidher li ħaj jieħu dak il-post fir-Renault iżda għażlu l-Alonso kienu u għal dak is-sit kien hemm kellhom sewwieq ieħor wieħed Danis jismu. Piastri. Kien hemm Piastri is-Piastri. kien Piastri wkoll però Piastri ma ċċettax. Però kien kellhom driver ieħor ir-Renault fl-akademija tagħhom wieħed mid-Danimarka. Insejt x'ismu kien jidher li ħajħu s-sit insomma. Lundgaard proset iva Lundgaard. Kien jidher li ħajħu s-siġġu ma l-istess. Ma ħadux fil-Alpin idumu jisom biex itallaw il-xufiera tagħhom ġifieri. L-2025 għadna naraw biex inwis terġa' jien.
għal Jaguar 1. Mela, nifqu għall il-parti tal-program tagħna kif nerġgħu nirritornaw lura niddiskutu il-ħamsa kbar. Tibqgħu magħna, morru tat-silma, għamlu wkoll tal-waqt nkunu magħkom. Dilettanti tal-futbol, nirġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk kif il-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 euro u tal-PlayStation għal 75 euro. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Mixon tal-lejla fejn qegħdin niddiskutu s-suq ta' trasferimenti għal Formula 1 24 u jekk forsi nisseguna min irid jikkummenta feel free to do so. Wayne, iddiskutejna il-ħamsa t'isfel, issa nibdew nitkellmu fuq il-ħamsa ta' fuq. U jekk Alla jrid dan il-line-up mhux tal-li huwa konfermat tal-li għall-inqas jien nista' nserraħ rasi għal sentejn oħra almenu suppost, ngħid suppost. Għax, alright, forsi għall-24 Lando Norris u Oscar Piastri huma konfermati. Imma qed nara Għal-futur, x-xans siguru. pero għal-futur għalija McLaren għet l-iktar, ġek mux l-iktar driver perik b'saħħtu fil-Formula 1 ġiġ sewji għadhom żgħar iżda bħafna talent impressjonawni, speċjalment Piastri dal-istaġun ma stennejx li jkun daqshekk tajjeb, ma stennejx li jkun daqshekk biex jitarem Norris, ġifieri speċjalment minn mindu kien hemm l-upgrades fil-karozza. Minn mindu għamlu l-upgrades fil-karozza, nazzar darejt li Piastri kien aħjar terġa' minn Norris. Però bħal mettejtit fil-25 jista' jkun forsi xi tim kbir bħal Mercedes jew Red Bull jipprova. Jiena fil-fatt kont se ngħidlek. Jiena fil-fatt kont se ngħidlek. Hemm status qed iduru ma' tnejn li huma mhux ma' wieħed. Ejja. Jalla fl-MTC ħan nitkellem naqgħa ta' supporter tal-McLaren hawnhekk ikompli joħroġ tal-it-titjib issa wkoll għandna daw it-tliet it-tim il-ġdid immexxi minn Rob Armstrong ex Red Bull, jalla ikollna dik il-karozza li mill-5
sa fl-aħħar forsi mhux nibdew nitilgħu biss fil-podji regolari, imma anki nibdew nisimgħu il-God Save the King ukoll. Ħanejdu hekk. Eżatt, jekk il-karozza kapaċi tirbaħ, is-sewwieqa tagħhom ħajbqgħu għax ħajkunu kontenti għax għandhom karozza li konsistentament iġib il-podji. Jekk il-McLaren tuhom karozza li dak iż-żewġ ma tkunx problema. Jiġifieri il-pressjoni tinsab fuq il-McLaren biex iżommu iż-żewġ talenti brillanti li għandhom. Naqbel miegħek 100%, naturalment dejjem ngħid fiduċja totali u nenfasizza l-kelma totali fil-mexxej Zac Brown, fid-dakku ta' tmexxej Andrea Stella u fil-kumplament tat-tim tama li dawk l-iżbalji strateġiċi li jsiru f'ċertu tiġrijiet ma nibqax narahom. Għana jgħidu hekk. Nixtieq li jibqgħu darba kultant jibqgħu jsiru, nieħu goġġi li narak. Tisbuġa. Imma sa stenna naqra x'issa ħajkolli li ngħid hawnhekk. Jiġifieri, imma inti qed tajtek wejn għax tkun ċerta l-video sport Eżattament, darba fil kun irridu jien. Mussew. Idealment dawn kien ta' videos ma rridx nerġa' nagħmilhom, ovvjament b'inzon isiru. Serħu raskom u kif rajtu fl-Olanda tafu li noħroġ il-qartu mbagħad jien. Jekk ikun irrid noħodha kontra t-tim tiegħi stess, imma insomma dan mhux is-sede biex niddiskutu appuntu dawna l-affarijiet inkomplu mat-tema tal-lejla li hija s-suq ta' trasferimenti u morru issa fuq l-Aston Martin. Issa, mela, Fernando Alonso ikkonfermat għal l-aħħar sena tal-kuntratt. Issa, Lance Stroll ħatajduli kien ma miltux aħdar. Kien hemm naqra dubji, l-ewwel qed kien hemm naqra dubji fuq Jaqgħu jekk ikompli fil-Formula 1 għax kien hemm xi rumors ma minnhomx ta' jiġifieri li ħajmur ikompli f'xi tennis jew xi ħaġa hekk. Ma rajtix tagħmel sens. Anki il-pressjoni li forsi qed ikun hemm internament fit-tim lejn is-sit li huwa Lawrence Stroll missier Lance illi jisma' dan mhux qed iretti jeħtieġ li naraw kif se ntajrulu rasu. Sa ċertu punt it-tim għandu raġun il għaliex nkunu onesti. Mir-raba t-tieni, mit-tieni għal-raba f'ġumatejn. Kieku jinsapporta tal-Aston Martin, il-Ingerger naħseb b'daw riżultati. Le, il-problema f'Aston Martin huwa dak it-tieni sewwi u jekk Lawrence Stroll ħajbqa' hemm li jien nara ħajb hemmhekk, it-tifel tiegħu ħajbqa' jsuq. Għalkemm ir-riżultati mhux qed iġibhom u qed ikun ħafna l-bogħod minn Fernando Alonso, xorta waħda jiena li jistabu titfgħu background aħdar għax jekk missieru ħajkun fit-tim u ħajkun fit-tim żgur, sfortunatament. Alonso mbagħad naħseb dirrata jista' jibqa' jsuq ta' 50 sena jien kif sejjer. Mela, nixalulu l-aħdar Stroll għalkemm nerġa' ngħid kontra qalbi. Issa qed insemmu Alonso jista' jsuq sa 50 sena, ma mmorru naqra ovvjament ma nistax ngħid x'jista' jiġri, imma kif naħseb kif taf inti wejn fl-2026 il-Honda ħadd ingħaqad ma' Aston Martin. Eżattament. Timmaġina l-Alonso u l-Honda lura flimkien għax jiena Il-Honda żgur ma jkunux iridu naħseb wara dak li ġara. Però jekk Alonso jibqa' jġib ir-riżultati hemmhekk ħajbqa'. L-Aston Martin hemmhekk iriduh jekk jibqa' jġib ir-riżultati. Issa skont kif jikber għax
Eventualment għalkemm huwa Fernando Alonso ta' 50 sena bħal-espressjoni Amerika. Kull bidu għandu tmiem, u jiġifieri eventualment ħajkollu jirtira, sfortunatament. Eżatt, qed nitkellmu fuq sewwieq ta' jkollu 43 sena li x'inhu għamel l-istorja tal-Formula Wieħed, leġġenda ta' dan l-isport u anke fuq nota personali jekk tippermettuli, onorat li ltqajt miegħu u kelli għandi ritratt miegħu ħadtu lura meta żort l-attivitajiet ta' F1 Experiences lura fl-2018 fi Spanja, volli ngħidu hekk. Huwa onur li kelli xorti niltaqa' ma' dan il-leġġenda. Mela, naqilbu x-xenarju mill-Aston Martin morru fuq it-tim li dis-sena rebħu xi ħaġa dawn. Wen? Rebħu xi ħaġa dawn għal min forsi bħali kisegwan tal-videos tal-F1 dana ikun hemm ishom ħansejħulhom hekk lobizzar ta' kwitis jissejħu il-brand fejn fihom ikunu involuti is-sewwieqa kollha u dan nies rebħu xi ħaġa l-Ferrari għax ġew l-ewwel Ferrari Sainz u t-tieni b'Charles Leclerc. One, two. Għall-inqas nagħtu xi ħaġa dis-sena hija applaws Ujja. lit-tim ta' Maranello, sarkasmu apparti. Sainz u Leclerc konfermati għal sena oħra. Voldiri li għandhom il-kontrat sal-2024. Nistqarmak kolli apposta għamilt il-Sainz fl-ewwel siġġu għaliex anke fil-kampjonat Sainz qiegħed aħjar minn Leclerc. Alla volja t-tim nafu kif jaħseb. Il-tim jikkonsidra Leclerc bħala għalkemm ma jgħidulix nemmen jekk tidħol xi title fight forsi Leclerc ħajfavorixxu. Però Sainz ikollu nsemmi da season għamel mhux da season biss imiddu mal-Ferrari ħadd ma stennih li jkun daqshekk biċi ta' Leclerc u nazzart dan ngħid li hemm qed jgħaddih. Jiġifieri Sainz qed jagħmel xogħol veru tajb. Imma mhux qed titkellem għalik Antonello għax inti rajtu ma' McLaren kif kien il-protagonist. Kien hawn xi nies ħajgħidu li Leclerc ħajiddominaw li mhux. Le, jiena mhux se nsemmilek iż-żmien mal-McLaren, anke mmur lettura mat-Toro Rosso fejn kienu ġibu riżultati kredibbli Sainz. Kien l-unika sewwieq li kien taqas apparti Riccardo, kien l-unika sewwieq li kien taqasew ma' Max Verstappen. Eżattament ukoll. Ma rridx inneħħi l-mertu Leclerc li għalija huwa sewwieq tajjeb, ovvjament għadu jagħmel ċertu żbalji, imma issa ejja ngħidu kollox. Jekk nassumu illi Sainz fl-2025 jaqbad it-triq tal-Audi u lil Leclerc jikkonfermaw il-Ferrari. Il-mintara fuq it-tieni siġġu l-aħmar. Jien ħansemmilek isem illi qed jinstema' naqra b'insistenza. Albon. Taraħ spoiler ta' Leclerc? Albon nara sewwieq tajb mal-Ferrari. Jiena nsemmilek toqgħodix kontri, ma nsemmilek wieħed mis-sewwieqa tal-McLaren ma jkunx xi ħażin għall-Ferrari laqqas. Però skont jekk il-Ferrari tkunx karozza konsiderabli aħjar mill-McLaren, għax jekk il-Ferrari u l-McLaren ħajbqgħu jisom pareġġ kważi is-sewwieqa ħajbqgħu mal-McLaren. Però jekk il-Ferrari jiżviluppaw karozza li kapaċi jagħmluha ma' Red Bull u jkollhom ċans jirbħu tliela u l-McLaren tibqa' fejni kemm Oscar Piastri kif ukoll Lando Norris jaħsbu jmorru mal-Ferrari. Ma lesti imorru jirriskjaw il-karriera u fejn se jkun ċar illi dan l-ewwel ħaġa li se jgħidulhom malli jidħlu ġo Maranello ħabib, inċorru ksebtu l-ispalliera tal-McLaren. Jiena fil-fema tiegħi la Norris huwa number 2 driver. Piastri forsi għax għandu nqas esperjenza. Naqbel miegħek, Norris ma ngħidx jaċċetta, però Piast
għal-pjasti tagħmel sens. Naħseb manuvra bħal dik. U għalkemm il-Ferrari ma tantx sabu l-aqwa żmien tagħhom bħalissa hija diffiċli ħafna tirrifjuta kuntratt minn dak it-tim. Huwa l-iktar tim leġġendarju fil-Formula Wieħed, jiġifieri diffiċli bħala sewwieq tirrifjuta kuntratt mingħand il-Ferrari. Ma ngħid ħaġa waħda fuq Leclerc biss jiena. Di iktar milli Leclerc kemm ħajdum jissapporti l-iżbalji li qed jagħmlu konsistentament il-Ferrari. ħaniġu għalija fit-tim li jmiss, jiġifieri jekk titteqleb il-grafika dwar Mercedes issa ngħidlek għalfejn. Għax għandi teorija. Jiena naħseb li tim ieħor jista' jkun interessat fil-Mercedes fil-ċali, jiġifieri. It-tim li rajna qabel dan. L-Aston jiddependi kif tiżviluppa l-Aston Martin x'qisha bil-bidu kienet karozza vera tajba, issa jisa reġgħet. Ngħidlek jiddependi. Għamilha li il-pressjoni kontra Stroll tirnexxi. Kieku inti wieħed mill-barat tal-Aston Martin ma tikkunsidrax tmur għal Leclerc. Imur għal Leclerc, però nemmen li siġġu fuq Ferrari huwa siġġu aħjar minn ma l-Aston Martin. Eżatt, mela, ejja ħalli immorru għal grafika li jmiss mela kif qed jgħidilna Wayne u hawnhekk għandna tim illi ħarbulna s-sewwieqa. Le, hawnhekk għandna it-tim tal-Mercedes fejn Sir Lewis Hamilton u George Russell huma kkonfermati għas-sena 2025. Naħseb naf biex ġej Wayne. Ħalli nisma' lilek titħaddet l-ewwel. Jien naħseb Leclerc se jistenna li Lewis Hamilton jirtira u mbagħad imur jaħtaf dak is-siġġu tal-Mercedes. Għalissa id-driver line-up ħatibqa' l-istess, mhux ħatinbidel sakemm jirtira Lewis Hamilton. Russell postu mal-Mercedes qiegħed ma narax li se jbidluh. Però Leclerc ħajkun qed jistenna li Lewis Hamilton jgħid li se jirtira u ħajmur jipprova jaħtaf dak is-siġġu. U jiena sewwi ieħor li qed nara fuq ir-radar tal-Mercedes għalkemm bħalissa l-affari qiegħda naqra immewta huwa Lando. Jiena xorta ngħid li Lando jaf ikun fil-mira tal-Wolf u tas-sħabu. Lando wkoll. Possibilment jirtira Lewis Hamilton u jirtira Toto Wolff hemm fuq. Hemm ċans ukoll, hemm ċans tagħmel sens. Lando Norris għandek raġun fuq ukoll għax il-Mercedes għandhom għalkemm huwa tim Ġermaniż għandhom esperjenza kbira issa jaħdmu ma' sewwieqa Ingliżi, jiġifieri li jkollok sewwieq Ingliż naħseb tkun familjari wkoll bħala kultura hawnhekk għat-tim tal-Mercedes. Ġifieri tagħmel sens ukoll. Le, jiġifieri kif qed ngħidu dak is-siġġu. Però bħala sewwieq inti biex tirbaħ kampjonat lil min tafdalek tal-Leclerc jew Norris għax dik diffiċli. Naħseb bħala talent naturali Leclerc aħjar. Domanda tajba, Però ċali għadu jagħmel dawk l-iżbalji li f'kampjonat viċin itarfuk milli tirfu. Domanda tajba. Ħajja se iktar konsistenti. Domanda tajba. Fil-fatt ukoll qed isemmu kien hemm min ipparakuna Leclerc tajjeb imma erratik u fl-istess livelli ta' ġurnaliżija għalkemm personalment. Le nagħmel Leclerc aħjar. Jien ma rajtux tal-il-għalezi su ma milli smajtu, rajtu, highlights u hekk naħseb Leclerc aħjar. Eżattament, Leclerc aħjar minn għalezi. Mela, strange but true irnexxilna mis-sussija għal daqstant fatlilna l-aħħar tim wejn immorru għalih u qed nitkellem fuq ir-Red Bull u qed intaraw xi ħaġa li hija kontroversjalissima u ħanispjega l-ewwel għalfejn. Mela,
Max Verstappen qiegħed hemmhekk nailed in u għandu kuntratt sal-2028. Sergio Perez qed taraw immarkat bl-aħmar. Mela, għandu kuntratt sal-24. Veru. Imma jiena ma nistax nifhem dawn l-attakki kontinwi illi qed ikun hemm internament lejn Perez minn persuna tal-kalibru ta' Helmut Marko li nafu is-saħħa kbira illi għandu fih dan dan it-tim illi jien personalment Wayne u għaw nisma tiegħek mhix qed tikkonvinċini li Perez se jibqa' fuq dak is-siġġun. Għawek ma naqbilx miegħek. Naħseb li Perez il-Red Bull il-Constructors ħajfu. Iġifieri la Red Bull Constructors ma jidhirx li hemm bżonn tibdila dak it-tim. Huwa tim perfett, l-aqwa tim fil-Formula 1, jekk ma hemm xejn ħażin f'dak it-tim mela m'għandek għalfejn tbiddel xejn għalissa. Rigward Helmut Marko dak l-attakki lejn Perez, fil-fatt, għawek ma nerġa' ma naqbilx miegħek, ir-Red Bull iddefendew lil Perez u saħan sitra lil Helmut Marko issospendew fil-pożizzjoni tiegħu. Jiġifieri l-Perez qed Sew, jiddefenduh. għamluhlu sew, għax ma jistax ikun li ċertu fesseriji li għax dan issa m'għadux ninsaw ħaġa. Vera li bħalissa hemm vantaġġ fil-fema tiegħi wkoll komdu ta' kważi 50 punt bejn Perez u l-eqreb insegwitur tiegħu. Imma Perez nafu wkoll li ma tantx konsistenti. U Imma min poġġi fluku. dik hija domanda oħra. Ma narafx x'in aħjar jien, forsi Riccardo tgħidli. Riccardo ġamet l-argumenti tiegħi fuq u għalfejn m'għandux għalfejn nisuq fil-Formula 1 iżjed. Fil-fatt, lilu sempoġġi lilu għalissa u se ngħidlek għalfejn għalissa. Jiġifieri, forsi dik kienet ir-raġuni għalfejn Daniel impoġġi mal-Alfa Tauri biex jgħidulek isma' ma naraw naqra dan x'ser jagħmel ħalli mal-ewwel ċans jekk naraw li Ricciardo ħajtini iżid garanzija. Minn Perez inta jgħulu rasu. U mhux biss skużawni. U mhux biss jiena ħansemmi sewwi ieħor li jista' jidħol fil-kredu rajnija illum mela rajnija illum fuq l-aħbarijiet skużawni, jiena rajta fuq ġurnal Ingliż illum din u jekk tiġri però qed ngħidu ipotezi remota ħafna u jekk tiġri se tkun ħasdet lil ħafna nies. Se tkun ħasdet lil ħafna nies. Permettu li sekonda ħalli wkoll intellalkom dan ir-ritratt li żgur ma naħsibx laqqas inti tistenna li se tara u fil-fatt se ntajjar il-Ricciardo nafar minn qed tgħid. se ttajjar il-Ricciardo minn hemm mhijiex ipotezi li semmi dalgħodu fuq il-ġurnal Ingliż. Ritorn clamorous
ta' Sebastian Vettel fit-tim bħala sewwieq. Remota. Ma Lejla narafx fil-fatt se niżlu realistika bħala hi. remota. Għax iktar nara l-Vettel bħala il-Sibirien is-Saplatwan. Imma Iktar naraw bħala management ma' Red Bull mill-istawi żgur. Ġifieri le Vettel fil-Formula 1 ma nerġax naraw nsu jiena. Possibbli. Possibbli. mela, Dak is-siġġu naħseb Perez wara iktar likely, mhux naħseb ċert. mela, ejja nerġgħu npoġġu Sergio Perez postu. Il għaliex jiena sorta nemmen il-Red Bull għandhom joħorġu tarkien u iżommulu il-kontrat. Imma domanda li għandi issa mek jadina. Se nżommuh hekk bl-aħmar jew se tuħu kulur ieħor. Inti l-oranġu. Naħseb nasal li naqbel miegħek biex intuħ l-oranġom, jiġifieri u niżlu bħala probabbli għaliex wara kollox nemmen li good sense has prevailed. Il-sens komun jiġi prevals. Għalkemm jiena nibqa' nsostni illi qabel ma nismaħħa minħal Christian Horner Sergio Perez se jkompli ma' dan it-tim, jien se nibqa' dawn ħafna dubji. Mela, Eżatt, għalhekk li tfawwar oranġilu kollox kien xi ħorra ma tkellimx uffiċjalment li Perez għalkemm hemm il-kuntratt li Perez se jkun ma' dak it-tim fis-staġun li ġej. mela, biex nagħmlu naqra ta' recap, żgħira tittarbu ħammorru minn fuq għal isfel se nerġgħu nurikom is-sewwieqa kollha illi ipprevedejna aħna u biex ntukom naqra recap ħafna nkun nistgħu nibdew naħsbu biex nagħlqu wkoll. Mela, Red Bull Honda, Verstappen konfermat u aħna qed ngħidu li Sergio Perez probabbli iżomm it-tieni siġġu, Mercedes reġgħu ħarbulna s-sewwieqa hawnhekk, Sir Lewis Hamilton u George Russell, Ferrari, Carlos Sainz, Charles Leclerc, Aston Martin, Alonso u Stroll, McLaren, Lando Norris u Oscar Piastri, Alpine, Esteban Ocon u Pierre Gasly, Williams, Albon konfermat, Schumacher favorita t-tieni siġġu, il-Haas ikkonfermaw il-Magnussen u l-Hulkenberg, is-Sauber Bottas konfermat, Urxer probabbli u għall-Alfa Tauri bilna illi Tsunoda u Lozin huma żewġ sewwieqa illi għandhom ukoll jieħdu iż-żewġ postijiet tat-tim Italo-Ġappuniż. Mela, grazzi lilkom lil-lejla inaqadtu magħna, grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna illi huma il-Katalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Inħeġġixkom ukoll biex tkomplu tużaw is-servizzi tagħna ta' tal-istabilimenti sewwa wejn ħalli ukoll ikunu jistgħu ikomplu jgħinu lill-kamra sportiva tkompli tikber. Fakkarkom ukoll dal-programm minn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx tidħlu hemm ħalli tafsu subscribe u ma tkunu qed tiltfejn il-kontenut tagħna u wejn forsi tista' tiddiru il-programm li jmiss meta se jkun. Program li missa m'għandix miktub biex ikun smijat naħseb Nhar il-ħamis fit-8:09 il-programm Botta u Risposta. risposta eżattament. Se ngħidilhom jiena fejn kunu jiena Roberto De Brincat u diversi mistiedna oħra wejn kumment żgħir tal-aħħar fuq biex tagħmel naqra round up ħalli mbagħad inkunu nistgħu nagħlqu. Eżatt, għalkemm dan is-season kien trasferiment pjuttost kwiet ta' Formula 1 speċjalment fejn jidħol fit-top 4 teams sorta nwagħda nistenna li ħajkun hemm xi tibdiliet, speċjalment fejn jidħlu timijiet iż-żgħar, u wkoll tajjeb ngħidu wkoll li hemm dawn id-driver lineups għall-istaġun tal-2024 tal-istaġun li ġej se jkunu importanti wkoll ħafna
għal-futur tal-Formula 1 għax lezzin oħra tinsewx ħajinbidlu ir-regolamenti u hemmhekk ħadd tidħol isa rivoluzzjoni fil-Formula 1 ġifieri importanti naraw li ma sewwieqa ħajkunu f'liema timijiet. Mela, u b'dan il-ħsieb jiena nkun il-lobela u Wayne Mikallef ma tfadilna fiex nibulkom ħlief. Grazzi, il-Wayne issa terġgħu taraw nhar il-ħadd fil-programm Mix Zone ta' wara d-derbi Wayne. Mista fuq nitkellmu żjed il-qudiem. Ejja. Sa faħjar. Ħodu ħsieb il-lejl tajjeb jien narakom il-ħamis għal programm Botta u Risposta.